L-4 filgħodu bdiet tinstema' il-kumpilazzjoni tax-xhieda b'rabta mal-każ ta' Gian Paul Sofija. 5 persuni jinsabu miċlija bil-qtil involontarju ta' żagħżugħ ta' 20 sena f'Diċembru tas-sena li għaddiet u dawn jinkludu lil kuntratturi Matthew Joseph Xkembri u Kurt Buħaġar, lil perit Adriana Zammit u lil iżviluppaturi Milomir Jovecevic u Martu Diana. Hekk kif bdiet il-kumpilazzjoni xedt il-kuntistabbli Darren Farrugia li spjega li dakinhar tal-inċident daħlet telefonata fl-Assa Traħa Ġdid dwar inċident li seħħ fiż-żona industrijali ta' Kordin hekk kif ċeda saqaf. Farrugia flimkien ma' kuntistabbli ieħor marru fuq il-post u spjega li ftit wara waslu Matthew Xkembri u Kurt Buħaġar. Filwaqt li teħdulhom id-dettalji u dawk tan-nies fuq il-post waslet ukoll il-perit Zammit li kienet taħt xokk kbir tant li kellha bżonn assistenza medika. Dak il-ħin qalet li ħajjitha spiċċat. Farrugia spjega ukoll li ġew infurmati li qalb it-tifrik kien hemm persuni maqbudin u xi wħud laħqu ħarġu minn qalb it-tifrik waqt li Sofija baqa' ma ħareġ u l-mowbajl tiegħu kienet jindika li għadu fuq il-post. Tul il-kumpilazzjoni xedt ukoll l-ispettur Anthony Magri li spjega li daħlet ukoll telefonata fl-Assa Traħa Ġdid. Spjega li meta kien fuq il-post mal-ħin sar jaf li żewġ ħaddiema kienu fil-periklu tal-mewt, tnejn weġġu gravi u ieħor kellu ġrieħ ħfief. Magri spjega ukoll li ġisem Gian Paul Sofija inħareġ minn qalb it-tifrik għal ħabta satej u 10 ta' filgħodu tal-għada u ġie iċ-ċertifikat mejjed mit-tabib tal-emerġenza Michael Spiteri. Magri aċċenna wkoll għall-istqarrijiet tal-akkużati mal-pulizija hekk spjega li Matthew Xkembri kien emozzjonat ħafna anke minħabba ir-relazzjoni tajba li kellu mal-istess Sofija. Fis-seduta xedu ukoll l-ispettur Paul Camilleri li rimarka kif filwaqt li Xkembri u Buħaġar wieġbu għal xi domandi it-tlieta l-oħrajn ma tkellmux. Xkembri qal li ritratti li kien jieħu Sofija fuq il-post kien jibgħathom lilu biex ikun infurmat dwar ix-xogħol li jkun għaddej.